ser inkomplu bil-investiment tana fil rinfurzar fil-sistema ta' distribuzzjoni u se inkomplu bil ta’ upgrades fil-ċentri ta' distribuzzjoni tana. Et naħdmu fuq ċentri ta' distribuzzjoni ġodda mamra blaħar teknoloġija. Għdej ma terdeju fil naxxar per eżempju, biex nsaħħu l-provvista tal-elettriku fil-inħawi, tal-iklin, il-mosta, tan-naxxar, il-gargur, il-tuħta d-dawl naqas baktar minn 33%. Din kienet il-Ministru tal-Enerġija f'Novembru li għadda illum tmin xur wara realtà kulħadd jafa iżurri in naxxar għal safi għal zabuċ il-melliħa il-fgura taslima rabat il-gudja għal ormi dawnu ma bie suħut mill lokalitajiet il bil-lejl reġo u spiċa u dan minħabba l sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku miċt l-ħak domanda kaġun tal fatti li fl-ħar snin ma sar kważ investimenta xejn fil-wakt il popolazzjoni komplit tisplodi l-fuq. Għal-ħafna dan kien it-tieni lejl konsekutif li fiħin għata d-dawle, f'numru ta' postijiet bil-gvern ma' kelma fuq dan id-dizastru li qed iseħħ jum wara liħor fl-eqel ta' mewġa ta' sħana. Sal-erba fil ħodu kien temet l żoni fiż-żurriq innaxxar u fejn it-tiswiet kienu għadhom għaddejn. Bil-kumpanija in ta' tajt dawn id-djar siena jena lura l-provvista mill-aktar fis possibbli. Konvinta li ser inkomplu naraw aktar riżultati fix-xhur u snin li ġejjin ħafna familji u anzjani għattaw xejnan għas minn 11 il-sija bla dawl fil-waqt il-li ferja kien kienem minn għamel kważi 24 sija minn għajri il-provvista tal-elettriku u reazzjonijiet fuq il-medja soċjali kienu jitkelmu weħedom. Persuna partikolari staq lil ċiniku li min sejbat il-konta li li sej kollu jarmi minn l-inkompetenza grassa tal-gvern fil-waqt il ħafna ma jistaw xiemnu kif fil-sen 2023 il-pajist xallaf dan l-istat ta' telqa kien kol ukoll barax ta' kummenti fuq il-paġna tal-Media Laburista bil-propaganda tal-Gvern ma niżdet ta' xejn man-nies. Man What a joke One news kien jaqra wieħed mill-kummenti tibqgħu x'tikbu u tadduna bizzufiet. tal-mistħija pajjiż ġibtuh diżastru.